Bl-astensjoni tiegħu l-Speaker Angelo Farrugia ġab il-Kumitat Parlamentari għall-Standards Kumitat bla snin. Editorjal ibes mill-ġurnal The Malta Independent b'reazzjoni għall-astensjoni tal-Speaker meta l-Kumitat tal-Standards kellu jivvota dwar ir-rapport u l-konklużjonijiet tal-Kummissarju għall-Standards dwar ħajja pubblika George Kizler. Ir-rapport kien dwar in-nefqa tal-Ministru Carmelo Abela minn fondi pubbliċi għal reklamar li konkluda li r-reklami mill-Ministru Laburista kienu biss ta' promozzjoni personali u mhux ta' informazzjoni lil pubbliku. Ir-rapport kien irrakkomanda wkoll li Carmelo Abela għandu jagħti lura is-7,000 euro li ntefqu minn fondi pubbliċi f'dawn ir-reklami. L-editorjal qal li l-fatt li bl-astensjoni tiegħu l-Speaker effettivament ivvota mal-Gvern mhux daqstant sorpriża u sostna li din mhux l-ewwel darba li l-Speaker aġixxa ta' paraventu għall-Gvern. Għar minn hekk, ikompli l-ġurnal, dan ifisser li Carmelo Abela mhux se jirritorna l-flus u minflok iżomm standards ta' etika għoljin, il-Gvern bl-għajnuna tal-Speaker kien kollox taħt it-tapit. L-editorjal jgħid li huwa ċar li s-sistema mhux qed taħdem għalxejn isiru l-investigazzjonijiet u r-rapporti mill-Kummissarju għall-Standards jekk il-Kumitat Parlamentari li suppost jatwa ir-rakkomandazzjonijiet jiddeċiedi li ma jieħux azzjoni. L-editorjal item li l-kwistjoni tmur ilin mill-etika. Jekk il-politiċi se jitħallew jiżgiċċaw fuq affarijiet ta' ftit eluf, aħseb wara f'każi fejn jintefqu miljuni ta' euro bħal direct order ta' 274 miljun f'San Vincenz de Paul li hu mifni bir-regolaritajiet.